Ir-raġel ta' 50 sena minn Birkirkara ġie mixli quddiem il-Maġistrat Carol Peralta li wettaq frodi ta' aktar minn €1,000,000 meta għamilha ta' investitur fil-proprjetà. L-akkużat diġà jinsab il-ħabs fuq każ ieħor ta' frodi u għandu kawżi oħra pendenti. F'dan il-każ ir-raġel ġie mixli li qarraq b'żewġ taħwa li kienu ġirien tiegħu meta allegatament kien qiegħed jieħu flus minn għandhom biex suppost jinvestihom fi proprjetà fl-Istati Uniti. Mill-istħarriġ tal-Pulizija ħareġ li fil-verità dan qatt ma investa dawn il-flus fi proprjetà fl-Istati Uniti. Fil-qorti ħareġ kif l-akkużat kien jgħid lil persuni ffrodati li jekk jirrapportawh lill-Pulizija ma kinux se jieħdu flushom lura. Il-Maġistrat Carol Peralta qal li dawn huma affarijiet serji ħafna li jpoġġu rkub tiegħhom nies li jkunu ħadmu ħafna l-flushom. Quddiem l-akkużi miġġuba kontrih ta' frodi kif ukoll falsifikazzjoni u ħassil ta' flus, ir-raġel wieġeb mhux ħati. L-istess akkużat fil-bidu ta' Ottubru ġie mixli li froda żewġ persuni kif ukoll il-Bank HSBC li kien jaħdem miegħu. Huwa kien għadda numru ta' ċekkijiet li kienu jammontaw għal €58,000 u li mbagħad irriżultaw li kienu folots lill-impjegata oħra tal-bank biex din issarrafhom. Kawżat hekk l-impjegata spiċċat tilfet l-impjeg tagħha u anki dritt ta' pensjoni. Dwar il-każ ta' issa l-akkużat ġie miċħud libertà proviżorja u ntbagħat il-ħabs.